Qatt mat li xi ħadd fil-Gvern Laburista so fis-żmien Dr. Joseph Muscat u anki fis-żmien Dr. Robert Abela ma prova jxeħħamni. Din kienet reazzjoni ewlenija ta' Desmond Marmara għal dak li ġie ppubblikat minn Politico kmieni l-ħamis filgħodu fejn issemma u wkoll b'allegazzjonijiet ta' tixħim minn uffiċjali fil-Gvern Laburista. Dwar dan, Marmara wkoll kiteb bid-dritt tal-risposta lil ġurnal barrani fejn iċċara l-iskorrettezzi li ġew irrapportati fl-artiklu fejn diversi esponenti tal-Aqda Repubblika infexxew jattakkaw lil pajjiżna b'aġġettivi dispreġjattivi. Fuq l-istess artiklu qarrieqi rikbet il-medja nazzjonalista. Avolja kif spjeganna Żammit Marmara, dan kien fih ħafna informazzjoni bla bażi. Mistoqsi dwar ir-rapporti ta' Politico u tan-Nett li jindika lilu b'mod speċifiku, l-eks kunsillier Laburista stqarr kif dawn kienu kompletament skorretti. Tan-Nett huwa totalment skorrett. Ta' Politico huwa misleading għall-aħħar. Iżjed minn hekk, Żammit Marmara saħaq li l-awtur tal-istess artiklu barrani, Ben Munster, li kien ikkuntattjah xi sena ilu, ikkwataħ b'mod skorrett. Punt importanti li ngħid da xi sena ilu kien kont kellimtu, issa u jien għad ma ġabx nesih u nsejtu. Issa f'daqqa waħda fuq suġġett kważi differenti wkoll partijiet mill-artiklu ikkwota dak li kontatlu kwota ħażin. U rrefera wkoll għaż-żmien meta kien fil-Kunsill Lokali u kienu jmorru n-nies fuqu biex jinqdew iżda kien jinjora meta jgħidu li kienu rakkomandati minn xi ħadd. Din l-informazzjoni ħadet punt differenti u waslet għall-iskorrettezzi fil-pubblikazzjoni barranija li waslet lil Żammit Marmara biex joħroġ it-tweġiba tiegħu lil Politico. B'referenza għal dak ir-rapportat fuq li qal dwar ċerti budgets li l-artiklu qal speċifikament li kien hemm xi frodi, Żammit Marmara saħaq li dak ir-rapportat mhuwiex minnu. Anki jien maċ li fis-servizz pubbliku, speċifikament forsi l-Ministeri, d-Dipartimenti, jonfħu l-budget biex jiġi kommess frodi.